Il-linja tal-ajru Turkish Airlines għalqet 5 snin li bdiet ittir bejn Malta u Istanbul fit-Turkija. L-ewwel titjira saret fil-25 ta' Mejju ta' 5 snin ilu, meta dak iż-żmien biqbil bejn it-Turkish Airlines u l-Air Malta bdiet b'titjira darba fil-ġimgħa u llum tant kibret li qed ittir darbtejn kuljum filgħodu u filgħaxija. Fil-fatt matul dawn l-aħħar 5 snin ġarret kważi 500,000 passiġġier bejn Malta u t-Turkija, bl-ammont ta' passiġġiera jitla minn sena l sena. ċifra li kiseb One News juru li fl-ewwel kwarta din is-sena diġà ġiet reġistrata żieda fil-passiġġier li vvjaġġaw bejn Malta u t-Turkija, żieda ta' 72% meta mqabbel mas-sena l-oħra. B'reazzjoni, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li t-turiżmu mit-Turkija żdied b'aktar minn 20% fl-aħħar 5 snin. Żied li Turkish Airlines għenet biex ittep il-konnettività ta' Malta ma' pajjiżi Asjatiċi u lejn l-Ewropa tal-Lvant. Il-kap eżekuttiv tat Turkish Airlines Bilal Eksi tkellem dwar it-tkabbir li qed tirreġistra l-linja tal-ajru u meskludix li tbiddel l-ajruplani li joperaw minn Malta għall-Airbus sabiex dawn ikollhom iżjed kapaċità ta' passiġġiera fis-sajf. Żied li lil minn Malta se żżid ukoll id-destinazzjonijiet lejn pajjiżi differenti u tibqa' tuża l-belt ta' Istanbul bħala ċentru għal aktar minn 300 pajjiż fosthom titjiriet lejn il-Kambodja, Bali u l-Messiku. F'Ottubru li ġej mistenni jiftaħ l-ajruport il-ġdid fit-Turkija u li permezz tiegħu se jonqos il-ħin ta' tranzizzjoni bejn pajjiżna u l-belt ta' Istanbul li għandha ħafna x'toffri lil kull min iżura. Dan l-ajruport mistenni jkun wieħed state of the art u li se jinkludi fost oħrajn lounge għal klijenti ta' Turkish Airlines ta' 6,000 metru kwadru. Il-linja tal-ajru Torka ilha stabbilita sa mill-1933 u topera 326 ajruplan.